Mela, żgħażagħ, il-logħba tal-lum se taħdem hekk, tajjeb? F'idejkom għandkom borza bil-flus u għandkom ukoll karus li tagħmlu tal-ġemma.gov.mt, tajjeb? U li ħatamlu se tiqilbu il-borza tal-flus lejn all right? U mbagħad se tibdew titfgħu il-flus fil-karus. Fl-aħħar min ikollu l-iktar flus fil-karus jirbaħ. Ftehmna hi? Yes? All right? Għala ġej, tlaqna maħs. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Itfa. Isa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bravi. Bravi tfal, bravi, mela. Ħana daqxej, jek forsi ċaħat minn reġija ħodli il-mikrofon, please, grazzi. Daqxej, jek joġbu ħanizinulek. Wow, 6.542 grams, bros. Well, dan mux ħazini, ħana naqra. Tijuri tibżax il-lallu kif ħatfuhom il-flus da. 3.789245 grams, so, like, yes. ħana, il-ħanina, għamlek għaw xie 12.543 grams. Intkom tirbħu l-loba, imma aħna fil-Panto natu rigal lil kulħadd. Yes! U allura, issa, ser intukom daw rigali għandkom dal-karus. Motilejkom minn il-ġemma.gov.mt, like. Tum ċebċib għal daw it-tfal. U tfal, it-talima ta' din il-loba hija il-flus joħorġu malajr minn ġol borza imma biex iġġemmaħom ħafna aktar bil-mod kienet il-kelma li tinfittex. Ħafna aktar bil-mod, tajjeb, allura onfqu bil-aqal u aħsbu għal-futur www.ġemma.gov.mt like. Okay guys, see you later!